Numru sostanzjali ta' persuni li applikaw l-Skills Pass qed ifallu milli jilħqu l-livelli neċessarji. Żvela dan ma' TVM News Pierre Fenek, il-kap eżekuttiv tal-Istitut għall-Istudji Turistiċi. Għalli din ir-revelazzjoni turi kemm pajjiżna kellu bżonn dan iċ-ċertifikat biex tinżamm il-kwalità tas-servizz fis-settur turistiku ta' Malta. Illum jien konvinti iktar minn qabel kemm il-pajjiż verament kellu bżonna dis-sistema. Sostna li ħafna mill-applikanti qed isibu diffikultà fit-tieni fażi ta' ċertifikazzjoni. Din tinvolvi intervista online imwettqa f'waħda miċ-ċentri li jinsabu Malta jew madwar id-dinja. Mistoqsija għalfejn qal li hemm xi kandidati li kieku qas jagħmlu 2 minuti qudiemu, spjega li għalhekk minħabba li jemmen li bħal kulħadd kull min ħaddem irid ħaddiema kapaċi li jifhmu jitkellmu bl-Ingliż għall-inqas bażiku. Test huwa bażiku. Ġifieri ir-raġuni li jiena qed f'dak il-kumment li tajt waqt il-konferenza tal-MHRA illi hemm minnhom li qas jagħmlu 10 minuti qudiemi għax jiena naf illi li kieku jiena għandi l-hotel tiegħi u r-restorant tiegħi ma rridx nies ta' dak il-livell li se jkun aħna f'dom iservu lill-klijenti tiegħi. Kompla jgħid li kull ħaddiem li ġej minn pajjiż terz f'Malta se jeħtieġ li jkollu dan iċ-ċertifikat u qal li eventwalment iċ-ċertifikat se jkun japplika għall-Ewropej u l-Maltin. Mela daħlet fis-seħħ għal dawk kollha li ġejjin minn barra l-pajjiż fit-28 ta' Mejju. Dawk kollha li qegħdin Malta diġà, ġifieri qegħdin hawn diġà jaħdmu għall-hotels u r-restaurants tagħna. Meta se jiġu biex jirrinjujaw il-permit minn l-ewwel ta' Jannar ta' 2025, iridu jippreżentaw l-Skills Pass biex jituhom ir-renewal. U mbagħad mill-ewwel ta' Jannar ta' 2026 tidħol għal kulħadd, ġifieri tidħol għal Maltin u l-EU Nationals ukoll. Rigward iċ-ċertifikat diġitali, Sur Fenek qal li jingħatat importanza assoluta sigurtà fis-sistema. Spjega li kwalunkwe kandidat li jinstab iqarra jew juża assistenza mhux awtorizzata jiffaċċja sospensjoni u jkollu jħallas mill-ġdid ir-reġistrazzjoni. Filwaqt li kandidati li jfallu mit-tieni fażi ikollhom il-kont tagħhom imblukkat għal 3 xhur qabel ma jkunu jistgħu jerġgħu jirreġistraw.